U l-lum edimma dawn it-tfal kollha sabiex nagħmlu dan l-esperiment. L-lum il-ġurnata ħarġu ħafna gadgets ġodda, ħarġu ħafna teknoloġiji ġodda, u proprju aħna qegħdin hawnhekk sabiex inlaqgħu ma' dawn it-tfal teknoloġiji ta' meta aħna konna żgħar. Kif ukoll postijiet li forsi aħna ma niftakrux jew kellha aħna meta konna żgħar niftakru u dawn għal dawn it-tfal li hawn fost hawnhekk jista' jkun li huma xi ftit jew wis differenti jew kellha mhux tas-soltu. Intom kulħadd orajt illum? Mela li ħan għamlu għadan, jina ħan rikom dawn ir-ritratti fuq il-tablet u intom tgħidu li jekk tarfux l-oġġett li ser tkun qed intaraw, tajjeb? Mela ħan nibdew bl-ewwel ritratt. Mela. L-ewwel ritratt tara tarfux x'inhu dan jew x'inhi din. Ejja, hekk ara. Xi ħadd minnkom jaf u jista' jgħidli? Mela, stenna qabel tgħidli inti għax hawnhekk xi ħadd qablek, ejja jgħidli. Radio antik. Radio antik, le mhux radio antik inti? Xaħġa jisa mikroskop. Xaħġa jisa mikroskop. Le, miex, ejja, xaħattijħor, xaħattijħor. Inti, ejja. Bagalja. Bagalja, le, bagalja miex. Kamera. Kamera miex. Fejn daħal il-sidis. Viċin ħafna ħafna, ejja, ejja, ħanaraw, ħanaraw, ejja, ejja. Speaker. Antik. Le speaker mhuwiex, inti? Speaker koħanejt. Le speaker mhux. Chip. A chip. Mhux chip. Le, mhix microchip. Le. Ej, ħanara, għajdlin. Fejn titfa' CDs l-antiki? Kważi, jgħan ngħidilkom xejn. Din jgħidu la floppy disk. Mela qabel ma kienu jeżistu s-CDs, kienu jeżistu daw il-floppy disk. U milux ħafna, ġir meta jiena kon daqskom jew ftit żgħir ikbar minnkom. Minn flok CD kien ikolna floppy disk u kienet tkun forma CD forma ta' kaxxa. Ara tarfux dan issa ħanara. Ejja, minn ħajajdi. Ejja, ibda inti. Meta kienu qed jaraw il-video fl-antik. Meta kienu qed jaraw il-video fl-antiki. Le dan mhux fuq video, ejja, xi ħaġa simili li kont qed nitkellmu, ejja jgħidli inti. Nsejt, inti? Radio. Viċin, imma mhux radio? Kienu jitfgħu il-music ġo fih. Ekku, bravo, kienu jitfgħu il-music ġo fih. Dan kien qisu bħal kazett li fuq u kienu jitfgħu il-mużika minn flok fuq pendrive jew kellha fuq CD jew fuq DVD. Għandek wieħed fuq. Mela ħana raw tarfux dan ara issa. Mela. Mela, ħaraw kollu. Mela, ejja, minn ħajibda jgħidli? Ħanara. Stenna qabel tgħidli jien daġġed il-bord. Inti ejja jgħidli. Tape player. Iva, kważi kien jgħidulu xi ħaġa u jismu xi ħaġa. Stereo antik. Viċin, jekk kien hemm min jgħidlu stereo, ħanara. Biex ixel it-television. Le, mhux biex ixel it-television jgħidli inti ejja. Mela, inti taf? Ej, għajdi. Nsejt. Ej, xaħat tiħor? Fejt it-tfal flus. Le, mux fejt it-tfal flus. Xanara naqra, inti? Ej, kun it-tfal s-sidis forsi. Kważi, ma s-sidis ma kienux jeżistu, x'kien jeżisti? Tape player forsi. Kazet, player, eħelu, da kienu jgħidu l-Walkman. Ġuri, qabel ma kienu jeżistu. Qabel kienu jeżistu daw il-pods iż-żgħar li ndaħlu il-headphones fihom biex nisimgħu il-music, tajjeb jew kellha l-mobile, kienu jużaw daw il-Walkmans. Tajjeb, Walkman kienet isha ditta, jru kien kazett player fil-verità li kienu żgħar. Mela ħa nurikom daw issa, mela tajjeb daw x'taħsbu li huma? Ejja jgħidli. Magni li tuħal mal-fridge. Le, mumiex. Ħanara, inti? Stampi ta' ċadi t-tni affarijiet. Stampi, le, mumiex, stampi. Inti, għal ma kellimtek li. Beġis. Beġis, mumiex, le, ma. Ej, għaj. Ċokolatini. Ċokolatini, le, nishtiq ħafna minnhom, ma mumiex. Platti. Platti, le, mumiex. Kon platti kon setejda. Mela, stenna x'naħseb inti tafhom milli qed narak minn għajnejk ara. Ħanara, inti? Beġiż ukoll li għalu. Le beġiż mhumiex ħanara.
Ja, għaw, jisom dawk it-tappijiet tal-antik tal-bottijiet. Le, mumiex tappijiet. Ara, daw konna nilabu bihom. Tal-passju. Le, mux tal-passju. Għanna rajnti. Kepis. Kepis, il-taf, kif kon taf għadijenti? Għaxin naf kollox. Inti taf kollox, xisa. Brava, xismek inti li taf kollox? Ejmi li taf kollox, ġiviri inti. Mela, bravo, t-xarkiba l-lejmi. Issa ħana raw jek tafu ġdijt, għajjeb. Mela, jħat għajdu li, xtaħsbu li ju, għajdli? Kamera. Kamera, le, mux kamera. L-ilmi ma kellimniex, sissa. Ħanara, għajdli inti, għajja. Ċikkulata. Ċikkulata, le, mux. Issu speaker minn fej jitkellmu minn ġafir. Le, mux. Ejja. Mobile salantiki li kienu jizaw. Konġi ċempel bieħ laqqas. Speċi ta' minn il-mobile kienu jilabu affarijiet fuqu. Viċin. Għaxom me kella wieħed speċi ta' falu. Viċin. Ġulja, inti? The mobile of the Zaire. No, it's not a mobile, le, mux mobile da, ma tkun tilab bieħ. Anara, intom? Walkie talkie. Le, mux walkie talkie. Meta, eżempju, palek, niftakar kalli wieħed kienet ta' tuli għajmi, kuġenti. Kien kienu jizom tuqqa ta' fasil bottuni, eżempju, tażel minnom tuqqa ta' tijom xti kollu xie xorbu. Kont rabbit, si post ta' parsi trabbi jow annemal, jow da' jkun kelb, da' għatos, un-bat ifaqqas u tiħiekol u tuħsiebu, t-naddaflu. U ġiri mutek ma tuħsiebu bħal ma jġiri fil-verità jisu qabel ma kien hemm laps. Umbatek, jekk imut terġa' tibda l-logħba mill-bidu terġa' jgħix. Ma jiġrix kif jiġri fil-ħajja normali, ma ovvjament. Kellek wisa għandi kun daw terġa' jsiru popolari mill-li qaluli. Ħa nara tarfu x'dan issa. Mela jgħid li inti Martina x'taħseb? Telefon tal-antik. Le, mhux telefon, kien. Television viċin, ma mhux television. Mela, għana nsaqsi lilkom. Radio. Radio le mhuwiex. Radio, kont se tgħidha, ħanar x'dita. Kien hawn Martin oħra hawnhekk għadha ma kelmitniex fejn qiegħda qawel. X'taħseb li hu Martina? Ħadieli kienet radio. Radio, le mhuwiex radio. Ma nsaqsi lilek hekk x'isek. Video player? Video kazett, ġri da qabel ma kien hemm il-DVD. Kienu jużaw dan il-kazett, jew konna nużaw daw il-kazett. Video player, mux video player, video kazett daw. Daħlu bottum, no? Le, daħlu fil-kazett player, un bat kun tista' tara l-film, konna naraw films, jew kella t-rekordi xaġa fuq television, u konna naraw dak kollu bil-kazett. Isu DVD. Kien joħroġ barra u titfaw. Isu DVD. Isu DVD, ma minn flokkin kazett. Għaw minna ta' għandu dafti, għaw minna għadu jużom. Għannu ri kompost issa tajjeb u t għajdu li fej taħsbu li ju dan naqra diffiċli. Mela, għannu ri jullkom issa. Għara. Mela, dan din naqra t-ile għan rakkaw xaħal. Ej, t-għadu jena qasji ma niftakar għadi, ġvi kont għadni għastwilit naħseb meta kien jintuża dan il-post. Tajdu li, ej, għan raw. Lukanda jew Airport jew Surprise Party. Jaqaw għalek ħas, int li. Union here 7. Le. Ħanna ra xaħsbu l-oħra, wahda minnhom imma. Restaurant. Le, restaurant mhux. Airport. Naħseb x'imkien fejn il-birgu jew l-mnina sorta. Le. Birthday party. Le, birthday party mhuwiex. Fejn jagħmlu l-parties. Party mhuwiex. Parking lot. Le, mhux parking lot. Inti? Nas, jew xi skola qed iġibu eżempju, jew xaħat speċċa eżempju, jew tiġa ġdida jew president. Le, dal-bogħod. Imexxu nies minn x'imkien wara. Le, ħa ngħidilkom ara da. Lukanda. Le, Lukanda mhux laqgħax. Celebration. Le, mhux celebration. Surprise party. Imma ma għalilkom li surprise party. Ħa ngħidilkom. Dan kien l-airport l-antik. Iġviri qab, għalek għatilkom, ma xaħat għalilkom naħseb jeni u le. U kif qatajtu li ju airport għal-ura? As jider big glasses u jider ek u welcome it means welcome to the country ek. Isu jider. Brafa, u kif xsebt li ju airport inti? Bua. Ek fajjar, ta? Ija, brafa, jietu għom ċabċi, pax dikin għed diffiċ laħafna.
Issa ħannu li kompost ieħor. Tajjeb, dan għadu jeżisti dan il-post. Imma mhux kif inhu. Mela. Fejn hu dal-post ejja jduli? Taslima. U għal fejn taslima? Minn fejn ġibta taslima? Ejja, ħanara. Il-belt. Il-belt le? L-imdina. L-imdina mhuwiex. Inti? Taslima. Eħe, u minn fejn taħsbu li hu taslima? Ara, l-postu taslima tajjeb. Taslima. Taslima għax u kbir u jidher jisu hekk. U tafu fejn taslima li ma biċċa? Iva. Iva fejn, fejn għajdu li nara, ejja nara. Fejn hemm xi imma nafx kif ngħidilek fejn, imma naf il-road tagħha. Eħe, fejn. Ix-xatt isu. Bravo, bravo. Nannu kien joqgħod hemm u qal li kif kien qabel taslima. Bravo, bravo, ejja, xabċi poħrejja tajtuha li, tajtuha. Issa ħannu li kompost ieħor tajjeb u tajdu li fejn dan hu l-aħħar post, però rrid nara kuħadd lura f'postu għalli narawha tajjeb tajjeb. Mela jgħidu li ejja fejn taħsbu li hu? Il-belt. Il-belt u fejn il-belt imma? Fejn? Il-belt dejjel for... Ejja, fejn il-belt? Me fejt it-tħol il-bib. Eħe, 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 nara. Il-belt fejn ikun hemm f'nofsem il-mina, mbagħad hawnhekk ikun hemm fejn jistgħu jgħaddu l-karozzi. U intom x'taħsbuha nara? Minn fejn il-bridge. Il-belt meħdej il-bridge? Meħdej il-bridge. Jien kont se ngħid qisu l-burgu jew il-belt, ma nafx li waħda, ma l-iktar li naqseb hija l-belt. Valletta. Għalli, Valletta u tiftak ruħek dak kien il-bib tal-belt qabel mal-lum u kif inhu. Tiftak ruħek intom għax għad tiftakru. Il-putrijad. Ma kienx il-putrijad, għalli ġi dak kien qabel dan il-bib kien hemm bib ieħor ukoll. Imma l-ewwel neħħew il-bib li kien hemm u mbagħad għamlu dan u llum spiċċajna mingħajr bib. Forsi. Tiftakar inti? Forsi. Mela meta wafquh? Qisu naħseb jiena xi 6 years ilu. Xi seba' snin ilu hekk xi ħaġek. Tiftakru. Kemm kellek żmien seba' snin ilu? Seba' snin ilu. Kelli 6 jew 7. 7 years ago. Wamela. U kif tinsaj kont tiftakru? Imma jiena meta kont tu kont imur il-belt. Imma ma tistgħux tiftakru. Mamma naqsibx, imma tu niftakar joħodni tedi. Mela, thank you ħafna dolodu li l-għajtuna hawnhekk, tajjeb, grazzi ħafna, ngħidilkom proset u tagħtu xabxin bħal xulxin x'kien hemm ħafna minnhom li nexxilkom taqtawhom u ħaddimtu magħhom ukoll. U aħna pruvejna nagħmlu dan l-eżerċizzju biex niftakru ftit biex naraw kemm intom jekk tiftakrux dak li aħna niftakru meta konna iżgħar u intom forsi kontu uħud minnkom ma twelidtux. Grazzi ħafna, ngħidu thank you wkoll il-mistizzjana li qatna hawnhekk f'Center Stage, intuha xabxipa u ngħidula thank you. U għal dawk li qegħdin jarawna mid-dar, ngħidulhom ċaw, ngħidulhom bonġur!